Fis-seks inti tkellem? Ejwa, imparla na. Jien nidaj. Imparla na jien. ġoħra, jien nishtiq tassa d-dela nitlila l-Love Int. Għaxa naqra eyebrows imma, xaqlaw l fuqhom. Taf minn isek int, isek naġġejk. Isma, fil-villa, il-ħin kollu toqdu bżaqkom barra sewa. Ejwa. Issa, pressi, eżempju, għamlu jumej, kien hemm naqsirda, fil-għaxem, mux toqob la flok. Kontu tibqa wera, avolja f'dak il-bart, jew tilsu eżak kif jispiċċa l-filming. Il-jumejn li għamilt jien kienet sħana tal-bliħ ġifieri li bla flok żgur tintoqgħod. Jumejn, so. Ejwa, jumejn minn ir-raqda ta' wara qabel ma Shift tiegħek. Le, kien hemm isħana ġifieri li toqgħod bla flok hija bonus. Bla flok ġennem li pani xarent li. Isma. Ngħidli. Mizni xekka xa. Isma ħanajdlek ħanini, inti qalu li flok mort weekend break ximkien tħalt tal-Love Island. Ġietek worth it. Le, u ktar qattajt. Xejt il-lif. Mela għamil ġemalif jien. Għamil ġemalif u plus li għandi jien oħra issa. Ġemalif biex kuma qattajt fil-villa jumejn. Il-bqija ma kienux ġol-villa, kienu postijiet oħra. U rajt li l-għin nifsek int? Ija, xan bat, law ħagġan għamil ċin wasalt ġol-hotel, mill-lo rajt l-intro tijaj biex nara dak il-video tal-bidu, għax dak kien għaduk marreċ. Oġbok! Le, l-intro, ejwa, l-intro għagġobni. Ma ħsibx li bil-Punisher maħna. Jien najdlek fl-intro l-iktar bieċa li dert. Ġej nitkellem, Anka reklami, tafx il-reklami kien hemm iktar reklami mill dertin fil-villa? Anka tal-politika kienu iktar minnek.